Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għal-Ruħ Marlin u Joseph Colero. U l-Knisja Fawdex l-lum qed tiċċelebra il-festa it-tifkira ta' Sant Ursula, Verġini u Martri. U għalhekk biex nitħejju tajjeb għal dal-misteru li jista' qegħdin niċċelebraw u li matulu Ġesu se jistedinna wkoll biex nisru, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int is-slim tagħna, mulej ħnina. Int il-ħaruf tal-għid tagħna, Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int illum tferraħna bit-tifkira ta' Sant Ursula, bħalma int għallimna bl-eżempji sbieħ tas-safa u l-qawwa tagħha. Għatina wkoll l-għajnuna tiegħek għal merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesi. Ħuti, jekk kif tassew ġara, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġid tagħkom. Iġifieri li permess ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru bħalma ġa ktibtilkom fil-qosor. Minn dak li qrajtu tistgħu tifhmu sewwa kemm jintħalt fil-qalb tal-misteru ta' Kristu. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li mgħoddija ma kienx magħraf lill-bnedmin bħalma issa irrevelat lill-Apostli għad-disa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Ta' dan l-Evanġelju jiena sirt ministru skont id-don tal-grazzja li Alla tani, skont is-seta tal-qawwa tiegħu. Lili li żar fost il-qadisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu, għana li ebda moħ ma jista' jifmu u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbisa minn dejjem falla li ħalaq kollox. Bekk l-erf ta' Alla, elf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa magħraf permezz tal-Knisja lill-prinċipijiet u l-istatat tas-sema, skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Beħa ħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna feh. Il-kelma tal-mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla salvazzjoni tiegħi jien nittama u ma jkollix minix nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħaj lill-mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xrandru lill-ismu huwa filgħoli. Kolkom ferħana. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni, int li tagħmar f'Sijon, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Isru mela u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fija jiġi bien il-bniedem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Kunu għafu dan
li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'in ikun ġej il-ħallil, ma kien se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom il-koll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija la fija jiġi bin il-bniedem. Allu Pietru, mulej di l-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd. Wieġbu Ġesu, int min tgħid li hu l-qaddej fidilu għaqli. Minu dak is-sid li s-sid qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom semhom f'ħin l-ikel? Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fideh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu, sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha x-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennih, f'sija fija jieħdu għall-arrieda u jagħmlu b'ċejjeġ u jagħtik dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf x'irid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf x'irid sidu jagħmel xi ħaġa li tkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwad. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u meħallewlu ħafna fideh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jistedinna nirriflettu ftit fuq ir-responsabbiltà li kull wieħed waħda minna jista' jkollu. Is-saw ta' min tkun responsabbiltà kbira kif jindika l-istess Vanġelu, waw ta' min tkun responsabbiltà anqas kbira. X'responsabbiltajiet għandna bħala bnedmin, bħala individwi, bħala nsara li qegħdin ngħixu llum? Jekk nieħdu u nitilqu mill-idea vera li kollox jappartjeni għal Alla, l-ewwel responsabbiltà li għandi hi lejja nnifsi u lejn l-istess ħajja tiegħi. Il-ġisem tiegħi, ħajti, saħħti, dawk huma ta' Alla. U jien imsejjaħ nieħu ħsieb tiegħi nnifsi. Jekk nitlaq imbagħad minn innifsi u ndur madwari, nitlaq ukoll fir-responsabbiltajiet li għandi lejn il-membri tal-familja tiegħi, sew dawk akbar minni, sew dawk daqsi, kif ukoll dawk anqas minni. U imbagħad ngħaddu għal responsabbiltajiet oħrajn fuq ix-xogħol fil-familja, fil-postijiet fejn forsi niddeverti, nirrikrea ruħi. Ir-riżorsi li għandi, ir-responsabbiltajiet li għandi, x'qed nagħmel bihom? Hawn min jgħid naqla u nagħmel bil-flus li rrid. Veru dan, għandi dritt nagħmel li rrid. Hawn min forsi xkun responsabbli x'imkien jippretendi li jieħu xi ħaġa għalih għax jieħdim tal-affarijiet. Ma meta mbagħad wieħed jara li għax persuna f'ċerta responsabilità tista' tieħu li trid u oħrajn li qegħdin taħta ma jistgħux għax hemm ħadd ieħor fuqu, imbagħad tibda l-inġustizzja. U dan li qed jistedinna lih il-Vanġelu. Jistedinna lih Ġesu permezz ta' din il-parabola dal-qaddej li jista' li s-sit qisu fdaħ bil-proprjetà tiegħu, wieħed għamel dak li kellu jagħmel u ħalla r-rota għaddejja għal ġid komuni ta' kulħadd, u fil-waqt li ieħor li ħaseb li ħadd ma ħajaraħ, ipprova jingħata jnek jgħidilna l-Vanġelu jiekol u jingħata x-xorb u s-sokor. Jiġifieri fettex l-interessi tiegħu u mhix dawk tal-ġid komuni. Ejjew nitolbu l-mulejjek ispirati minn dan il-Vanġelu tal-lum, l-ewwel qabel kollox jagħtina l-konoxxenza, l-għarfien,
l-għarfien tal-affarijiet li aħna responsabbli tagħhom. Wara li nirrikonoxxu dawn l-affarijiet, nistgħu llum wara din il-qudiesa llejla f'xi ħin għall-kwiet f'xi mument ta' talb nistaqsu ngħidu lilna nfusna imma jien dawn l-affarijiet li l-mulej fdali fidi qed nieħu ħsiebhom jew qed nużawhom minn għalija l-gwadan tiegħi. Qed infittex li nagħmel bihom il-ġid lill-oħrajn jew li nista'na jien. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa u nresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħani mod speċjali llum għall-Knisja f'Għawdex di l-festa ta' Sant Ursula, patruna ta' Għawdex. Kompli jaqaf mulej mal-mexxejja mod speċjali mal-isqof il-ġdid Don Anton Tewma. Nitolbu. Għalina l-koll biex kull wieħed waħda minna jara fir-responsabilità l għandu kemm lejn innifsu lejn il-familja, lejn il-Knisja u lejn is-soċjetà. Enna mulej nkunu għaddejja fidili tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin ukoll għall-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali llum fil-jum tal-Erba'. Jaf magħhom, kun magħhom inti. Nitolbu. U issa fiskiet ieħu resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja tesmu aħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk fi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħaj. Arli Sant Ursula ħadet il-martirju tal-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu ta' ċċida tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta wriet il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajef, u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex tkun tista' tixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħel għaw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana un qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Mallin u Joseph, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal ispirtu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħofżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li intrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Mi
nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fi triq it-tajba. Hekk li qdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna